il-paga tal-lim fil-Finlandja, kif tikkontrasta mal-bqija tal-pagi f'dik is-soċjetà? M'hemmx pagi fenomenali, ġifieri din nitkellmu average il-Finlandja ta' 3,600 gross. Appunna mela tajjeb, għandi memorja tajba. Tajjeb, ġifieri dik hija. Alright, ġifieri l-għallim fil-Finlandja ma jmux hemm biss għall-flus. Għandek tkun taf li l-istatus tal-għallim fil-Finlandja huwa enormi, number one. Ġifieri iż-żagħżugħ ma jiddeqix jgħid ħanażel bej tabib u għallim, għax l-istatus tal-għallim hija hemm fuq. Huwa ovvjament hija professjoni stmata ħafna, l-istatus tagħha għadu għoli, tajjeb, ma tiddejjaqx tajt li inti għallim, tajjeb, ġifieri dik hija importanti ħafna. U ilhom is-snin li l-formazzjoni bażika tagħhom hija at masters level, mela għandhom formazzjoni soda ħafna. Għax għandhom formazzjoni soda ħafna u ma stmati u għandhom l-istatus fl-iskejjel tara ċertu autonomija. Mela inti mhux iċ-ċentru li jiddetta, iċ-ċentru joħloqlok il-qafas. Però id-deċiżjonijiet jittieħdu fil-livell ta' skola. Allura hemm fiduċja totali fil-personell tal-iskola. U l-fiduċja tiġi mill-fatt li l-istat iserraħ moħħu li l-kwalità tal-għalliema mhix lotterija, għallim li jaġevolak, għallim li jirdek għal-omrok. Tajjeb, għandek tajjeb livell għoli kullimkien anke fl-iktar kantunieri remoti li jista' jkunu remoti ħafna fil-Finlandja.